Fis-seduta parlamentari ta' 2 filgħaxija b'risposta l-mistoqsija tad-deputat Gino Kawki, il-Ministru Chris Said qal li l-metal detector li twaħlet fil-qorti ta' Għawdex l-għada li żewġ persuni kienu feruti b'daqqiet ta' mus ilha li nxtrat 17-il sena. L-apparat inxtara fi frar tal-1995 u ġie installat fil-Qorti ta' Malta li ma' apparat baqa' jintuża sa Lulju tas-sena li għaddiet, kif ikkonferma Chris Said innifsu fil-Parlament. Min Lulju tal-2011 sa Ġunju tal-2012, jiġifieri għal 11-il xahar sħaħ, dan l-apparat ma baqax jintuża, sakemm seħħ il-każ ta' feriment fil-Qorti ta' Għawdex u l-għada din l-istess metal detector sabet ruħha fil-Gżira Awċija. B'reazzjoni għal dan, iż-żewġ deputati Laburisti Justin Caruana u Jose Herrera illi kienu resqu mozzjoni dwar il-Qorti ta' Għawdex qalu li dan jikkonferma dak li huma kienu qed jgħidu. Dan kollu jikkonferma kif dak li għedna fil-bidu huwa korrett għaliex magna qadima, magna li ma kienx ċada tintuża, li nġabet Għawdex, magna li ma kienx ċada taqdi il-bżonnijiet f'Malta, li nġabet f'Għawdex. Dan juri l-idea tal-gvern li għal-Għawdex jgħaddi kollox u kif jitratta l-Għawdex bħala tat-tieni klassi u l-Lawċin tat-tieni klassi. Naturalment dit tkompli tasferma kemm il-qrati ta' Għawdex kienu ġew abbandonati mill-amministrazzjoni preċedenti. U għal-iktar post fejn għandek bżonn sikurtà u dan nuqqas huwa nuqqas kien nuqqas serju u jidher lill-gvern biex jipprova jevita aktar kritika illa pazza b'dan il-mod. Naħseb li l-Lawċin jisfoqilhom aħjar.